Meta qal li hu se jkun qed jirrinunzja żieda fil-paga tiegħu bħala parti minn ftehim kollettiv li 33,000 ħaddiem taċ-ċivil, Elix Borg ikkonferma leaks interni li qed jiddominaw fil-Partit Nazzjonalista. Il-ħamis filgħodu news irrapporta li sorsi mid-Dar Ċentrali qed jgħidu li tant kemm il-kap tal-Oppożizzjoni qed jinkwieta li nqabad iħawwad fuq din il-kwistjoni taż-żieda fil-pagi li fis-sigħat ta' wara kien se jħabbar li hu l-membri parlamentari nazzjonalisti mhux se jaċċettaw iż-żieda u se jagħtuha lura. Ftit sigħat wara Borg jippubblika video tiegħu fejn jikkonferma eżatt kelma b'kelma dak li qal News. L-istess sorsi li tkellmu magħna dwar dak li kkonferma Elix Borg il-ħamis wara nofsinhar, issa qalulna li fid-Dar Ċentrali hemm biża' kbira dwar il-leaks interni li ta' kuljum jitkellmu mal-kmamar tal-aħbarijiet inkluż it-Times. Fil-fatt il-verżjoni stampata tagħha tal-ħamis li kienet ippreparata l-erba' diġà kien hemm miktub lil ftehim kollettiv taċ-ċivil u r-raġuni għaż-żiediet tal-pagi tal-politiċi, inkluż tal-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu. Jidher li xi ħadd miċ-ċirku intern ta' Elix Borg li kien involut fil-preparazzjoni tal-kontenut fuq il-paġna uffiċjali tal-PN dakinhar tal-budget kien parti minn din il-manuvra biex jiġi skreditat il-kap. L-istess sorsi mid-Dar Ċentrali insistew mawan li l-akbar problema ta' Borg fl-aħħar jiem kienet kif se joħroġ b'tax cut aqwa minn dik imħabbra fil-budget. Din ir-raġuni oħra l xi għamel din l-istant politika li aktar ma jmur aktar qed joħroġ kemm ma rnexxietx. Fir-reazzjoni tiegħu għall-budget il-kap tal-Oppożizzjoni prova jsostni li waqt li dan ta' biss iż-żieda tal-kola lil poplu, il-Ministri ħadu żieda ferm qawwija. Dan meta l-budget kien fih pakkett soċjali ta' 120 miljun euro bil-pensjonanti fost l-oħrajn jieħdu żieda doppja tal-kola, tax cut ta' 160 miljun euro lill-ġenituri u żieda ta' 6 miljun euro lill-istudenti. Fl-istess ħin għadha fis-seħħ it-tax cut imħabbra fil-budget għal din is-sena li ħallit 140 miljun euro lil ħaddiema kollha, inkluż dawk bl-tfal u single. Kontra li qal Borg il-maġġoranza tal-ħaddiema mhumiex se jieħdu biss il-kola. Il-ħaddiema kollha fis-servizz pubbliku fosthom infermieri u għalliema f'Jannar se jieħdu żiediet qawwija minħabba l-ftehim kollettiv li wkoll wassal għal żieda awtomatika fis-salarji, inkluż lil Borg u deputati tiegħu. F'termini perċentwali din l-istess żieda li huma intitolati għalija l-Ministri. Tal-iżieda toħroġ mill-ftehim kollettiv tas-servizz pubbliku u allura mhix xi żieda li ddeċida fuq għall-kabinett kif ipprova jagħti l-impressjoni il-kap tal-Oppożizzjoni. Sorsi mid-Dar Ċentrali sostnew deputati nazzjonalisti huma arrabjati bid-deċiżjoni tal-kap u ma jaqblux mal-istant politiku li jrid jagħmel għax se jbagħtu huma fiż-żelqa tiegħu fil-kritika tal-budget.